F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, l-Oppożizzjoni preżentat mill-ġdid l-abbozz ta' liġi li jiġbor fih numru kbir ta' proposti intiżi biex jiġu indirizzati il-punti li tqajmu senilu fir-rapport tal-inkjesta pubblika dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Daħna għandna dmir mhux biss li ma ninsewx, imma għandna dmir li naraw illi dawn il-konklużjonijiet tal-imħalfin jiġu implementati. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif sena wara l-inkjesta pubblika il-Prim Ministru Robert Abela għadu qed jinjora r-rakkomandazzjonijiet ta' tliet imħalfin. U fakkar kif jannar ta' din is-sena l-membri kollha tal-Oppożizzjoni votaw favur l-abbozz ta' liġi preżentat mill-Partit Nazzjonalista. Madankollu, il-membri tal-Gvern votaw kontrieħ. Sena wara l-pubblikazzjoni tar-rapport, il-Gvern għadu il-bot milli jersaq mill-kliem għal-fatti. Robert Abela irid jaħrab minn dawk il-konklużjonijiet. Irid inessi l-poplu Malti u għawċi li sena ilu tliet imħalfin sabu lilu lil Joseph Muscat u lill-Gvern Laburista ħatja li ħolqu kultura u ambjent ta' impunità illi fl-aħħar mill-aħħar wassal għal qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, id-deputat Karola Kulina saħaq illi dan huwa abbozz ta' liġi illi qatt ma rajna bħalu qabel. Dan l-abbozz ta' liġi huwa bla preċedent għaliex qatt fl-istorja ta' pajjiżna ma kien hemm abbozz ta' liġi illi jbiddel daqshekk liġijiet f'daqqa propju minħabba riżultat ta' inkjesta pubblika li saret ukoll kienet l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna. Fil-waqt li l-wepu deputat nazzjonalista Robert Kutajer insista illi dan huwa messaġġ ta' konsistenza. Huwa messaġġ li jitfa' allura wkoll responsabilità u opportunità lil Prim Ministru, lill-Gvern immexxi minnu li mill-kliem jgħaddi għal fatti. U allura meta qegħdin nippreżentaw ukoll dan l-abbozz, naħseb illi anke hemmhekk hemm kredenzjali ta' kredibilità għal dak li qed nagħmlu l-Oppożizzjoni mexxija minn Dr. Bernard Grech. Kap tal-Partit Nazzjonalista insista li qed jistenna li dan l-abbozz ta' liġi jiġi diskuss fl-ewwel ħamis minn meta jerġa' jiltaqa' l-Parlament wara l-vaganzi tas-sajf.